L-Oppożizzjoni Nazzjonalista appoġġjat il-pożizzjoni tal-Gvern fl-impenn finanzjarju tiegħu kontra l-isfida tal-coronavirus għax fejn tidħol is-saħħa temmel li għandna naħdmu l-kol flimkien għal ġid tal-pajjiż. Hekk iddikjara l-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt id-diskussjoni dwar is-self ta' flus li jeħtieġ jagħmel il-Gvern biex ipatti għal miżuri li qed jitħabbru minn żmien għal żmien. Adrian Delija beda l-intervent tiegħu billi ddikjara l-pożizzjoni tal-Oppożizzjoni favur din il-mozzjoni. Nikkonferma dak li għadna qabel li aħna sejrin nivvotaw favur din il-mozzjoni, nivvotaw favur għax nifmu li l-poplu Malti f'dan il-moment dak li għandu bżonn, in-negozji tagħna f'dan il-moment dak li għandu bżonn, il-ħaddiema tagħna f'dan il-moment dak li għandhom bżonn. U fakkar fid-diversi proposti tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista li hu kuntent li kienu l-qafas ta' diversi emendi u proposti li qed jagħmel dan il-Gvern reattiv. Proposti favur l-edukazzjoni, is-sigurtà u s-saħħa da skema l-ġid tan-negozji u anke tal-midja. Adrian Delija qal li l-Prim Ministru Robert Abela qed jaġixxi b'mod reattiv anke meta jiddeċidi dwar il-qasam tas-saħħa. Għax dak li bnew il-professjonisti u l-ħaddiema mediċi fit-12 ġimgħa li għaddew Abela ħarbtu fit-12 minuta meta der fuq ix-xandir tal-Istat. Barra minn hekk fuq il-medja laburista iddikjara ruħu li hu l-uniku Prim Ministru fid-dinja kollha li qed jaħseb biss kif se jgawdi s-sajf. Mbagħad il-Prim Ministru ta' pajjiżna jiġi jgħidilna isma' qobdu ta' ħalli lili ma tirvilawniex is-sajf, ħalli b'xi mod jew ieħor il-vaganzi tiegħu il-Prim Ministru jista' joħodhom. L-unika Prim Ministru fid-dinja illi minflok naraw kif ħansalvaw l-impjiegi, l-ħajjiet, il-morda tagħna qed naħsbu qed jaħseb biss fuq kif ħajgawdi is-sajf tiegħu. Dwar il-qasam ekonomiku, il-kap tal-Oppożizzjoni qal li minkejja li l-Prim Ministru ftaħar bit-tielet pakkett li nieda l-ġimgħa li għaddiet tiegħu mhijiex attitudni ta' komfort għall-aktar minn 100,000 ħaddiem li spiċċa minsi u li qed iġor il-pis waħdu. Fil-waqt li fakkar kif qabel ma bdiet din il-kriżi kollha pajjiżna diġà kien ikklassifikat bis-sitt l-ogħla prezz tad-dawl, stieden lill Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna jekk issa jista' xiraħħas dawn il-kontijiet kif ukoll jekk fuq kollox u se jkun qed iraħħashom. Ejja nkunu ċari. Tista' Ministru, jew ma tistax traħħas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Jew iwa, jew le. U jekk tista' sejjer tiddeċiedi li traħħas il-kontijiet tad-dawl u tal-ilma, il-costings frankajna 80 miljun euro. Aqbad dawk il-flus, għaddihom lill-poplu tagħna u naqqashom minn fuq il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista nnota kif minkejja dawn l-isfidi li qed ngħixu kollha kemm aħna, il-Gvern għandu 500 euro kuljum għal nies tal-qalba bħal Kert Farrugia, iżda mhux 500 euro fix-xahar għall-infermiera. Minn hawn il-qudiem ejja nħarsu lejn il-poplu u naħilfu ġurament flimkien li qegħdin f'dil kamra biex nagħtu servizz lill-poplu tagħna u mhux lil dawk li huma biss il-ħbieb tagħna. Illi nagħtu fil-ġurament tagħna il-konferma illi meta tiġi s-saħħa u l-benessere taċ-ċittadini tagħna xejn ma jiġi qablu. La darba fl-aħħar 7 snin il-Gvern Laburista ħalla flus il-poplu jmorru fuq min ma ħaqux. Adrian Delija stieden lil Robert Abela biex jekk irid jaqbadit l-Oppożizzjoni li minaħa tagħha il-esta tiġġieled miegħu biex pajjiżna jieħu lura dak li hu tiegħu.